Id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi reġa' semma il-heavy fuel oil. F'konferenza tal-aħbarijiet Jason Azzopardi tkellem dwar il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li ilha xhur titħejja u ma rrikonoxxitx u nsiet il-liġi li daħlet 4 snin ilu biex tindirizza it-tibdil fil-klima. Kull vapur, inkluż cruise liner, li jgħaddi ikollu filters apposta u ma jużax il-heavy fuel oil. Jason Azzopardi semma l-heavy fuel oil meta fl-2011 kien parti mill-kabinet tal-Gvern Nazzjonalista li biddel il-liġi ambjentali biex il-power station ta' Dellimara titħaddem bl-istess heavy fuel oil flok il-gass. U dan jumejn biss qabel l-Unjoni Ewropea kienet talbet biex ma jintużax iżjed il-heavy fuel oil. Fil-konferenza tal-aħbarijiet Jason Azzopardi qal illi fil-liġi tal-klima tal-2015 m'hemmx inkluż il-kontribut minn esperti dwar il-klima. Iżda l-liġi tal-2015 tmur lil mill-mozzjoni li ressaq il-Partit Nazzjonalista hekk kif din tikkonsulta mal-esperti u ma tiqafx biss b'diskussjonijiet bejn il-politiċi kif trid l-Oppożizzjoni. B'reazzjoni il-Partit Laburista qal li l-emendi għall-mozzjoni dwar il-klima li kienet diskussa fil-Parlament iwasslu biex Malta terġa' tirreafferma emerġenza jew kriżi klimatika. Dan kif effettivament sar 4 snin ilu biss meta l-Parlament approva unanimament liġi esklusivament dwar is-suġġett. Fil-waqt li jagħtu dettalji speċifiċi dwar xogħol li sar impenja l-futur u jikkoreġu punti tekniċi, l-emendi li qed jitressqu mhumiex kontradittorji għal mozzjoni oriġinali, saħa il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista temm jgħid li għandu kull intenzjoni li jfittex kull tip ta' kooperazzjoni fuq dan il-qasam. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.